Malta mbarkat fuq taħriġ edukattiv lill-istudenti dwar tindif speċjalizzat u professjonali tal-vetturi, magħruf bħala detailing li llum il-ġurnata qed issir iżjed popolari anke lokalment. Il-Foundation Program fid-Detailing f'kollaborazzjoni bejn Transport Malta, il-Malta Detailing Academy u l-Alternative Learning Program, l-ALP, jirrappreżenta pass importanti lejn it-tisħiħ tal-ħiliet prattiċi u tekniċi fis-settur. Permezz tal-programm, l-istudenti tal-ALP se jkollhom l-opportunitajiet għalmu dwar mezzi moderni u innovattivi tad-detailing fil-karozzi, ibbażati fuq prinċipji xjentifiċi u applikazzjonijiet prattiċi li qed jintużaw b'suċċess kemm Malta kif ukoll barra minn ġdudna. Il-kors favur ħiliet ġodda li jiġu mal-min f'pajjiżna u konformi mal-Viżjoni Malta 2050, kif ukoll pjani ta' Transport Malta fl-impenn fit-tul għall-iżvilupp sostenibbli tal-kapital uman. Fil-kummenti lil One News, Janet Aksisa, Chief Officer ta' Transport Malta, enfasizzat l-importanza ta' inizjattivi bħal dawn li jaqdu edukazzjoni vokazzjonali mal-ħtiġijiet tal-industrija li jkontribwixxu għal anijiet nazzjonali marbuta mal-ħiliet, il-mobilità u l-konnettività fit-tul. L-ewwel darba f'Malta qed nagħmlu dan il-kors flimkien mal-istudenti tal-Alternative Learning Program u hija anke inizjattiva li qed naħdmu mal-Malta Detailing Academy u UK Detailing Academy. Mela, tinsix fil-vision ta' 2050 anke pilastru importanti fuq l-skills li għandna bżonn għal-għada għal-ħaddiema tal-futur u Transport Malta temmen ħafna fiha u allura qed tagħmel anke missjoni u viżjoni biex tkun anke in line ma' dan il-pilastru. Ramina Vassallo, kofundatriċi tal-Malta Detailing Academy, spjegatilna li l-programm se joffri opportunità unika għal dawk li jixtiequ jibnu karriera professjonali fid-detailing filwaqt li jintroduċu standards u prattiċi innovattivi fis-suq lokali. Aħna qegħdin nofru courses li huma imwassla minn professjonisti f'dan is-settur, mhux biss minn xena lokali imma wkoll minn dawk internazzjonali fejn aħna qed naqdu ix-xjenza tal-kimiċi u tal-affarijiet li għandek tuża flimkien ma' hands-on experience dejjem insaħħu l-importanza tal-health and safety f'dan is-settur.